Il-qoma t-tini program minn din iskeda ġdida fuq net-television ta' Business Chat bħalma ta' fuq dan il-program għedin namlu sensila ta' 26 intervista flimkien ma' nies li bdow business u l-lum kisbu suċċess. Il-lum nil-qamana l-Livan Azzopardi. Nirgrazzak tal-istedina. Livan, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. U inti naħseb li din intervista għax bidaq xi iktar interess forsi minn oħrajn. Għax inti taħdem f'settur li f'xi mod jew ieħor, f'xi mod jew ieħor jinteressa lkulħadd qed nitkellmu fuq is-settur tal-proprjetà. Kulħadd jaf kemm il-proprjetà tiswa flus, aktar minn għandi żmien kulħadd qed jgħid il-proprjetà hija l-aħjar investiment li tista' tagħmel, però qabel ma nibdew nitkellmu fuq is-settur innifsu. Xtaqt nitkellem daqsxejn dwarek, jiena meta kont qed nagħmel l-riċerka tiegħi għal dan il-programm, kont ġa naf x'inhu l-background tiegħek. Inti kont property agent tbih il-proprjetà u kellek reputazzjoni tajba mezz. Jiena lili diskrivowk lilek bħala top seller fl-industrija, ġifieri proset. Però jekk la konserta jibda sekk. F'wet minnhom x'imkien iddeċidejt li tieqaf u tibda l-biznis tiegħek, x'ġara meta kien dak il-mument? Mela, jiena għamel 20 sena fil-proprjetà, però x-xogħol kien jirrikjedi ħafna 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 sigħat. Fejn kuna naħdmu tnejjes għal ħadd mit-8 ta' filgħodu sa l-10 ta' bil-lejl u ma stajtx nibqa' ser kif kont għax ma kellix ħin għalija. Però qed li kont fil-proprjetà rrealizzajt li kien hemm settur fis-servizzi tal-proprjetà li kien nieqes ma kienx għall-kumpanija li jirdossibu. U allura iddeċidejt li jiena niftaħ il-kumpanija tiegħi biex nagħti servizzi lil min jixtri proprjetà. L-iktar lil min jixtri proprjetà mhux għad-dar tiegħu, l-iktar għal min jixtri proprjetà bħala investiment. Kif qatt inti il-proprjetà u Malta dejjem il-valur jibqa' tajjeb ħafna u jogħla ħafna drabi. U allura ħafna nies jinvestu fil-proprjetà, it-tieni waħda, t-tielet waħda, però sfortunatament ma jkollhomx ħin daw biex jieħdu ħsieba lill-proprjetà. U hemm fejn nidħlu aħna bħala kumpanija tagħna. Ġifieri inti identifikajt settur jew identifikajt gap fis-servizzi. U mbagħad ovvjament għamilt il-pass. Imma ngħid jien jekk kont qiegħed tajjeb kif kont ma rriskjajtx li tibda xi ħaġa ġdida. Ir-riskju dejjem qiegħed hemm, però meta temmen fik innifsek jirnexxielek. Jiena fil-bidu meta kont bdejt property management għax aħna bħala kumpanija nagħmlu wkoll condominium administration, se nitkellem fuq aktar tard. Meta bdejna l-property management, aħna il-gvern barranin meta kienu jixtru kien jiġibu permess, kien ikun jismu AIP permit. U kont imur inġib lista ta' daw minant il-gvern ta' kull minn xtara proprjetà barrani, kont nikbilhom ittra lil kull waħed wieħed wieħed minnhom biex nintroduċi s-servizz tiegħi. Firi ti kollok l-inizjattiva xejn ma jiġi mhix xejn, tipprova tara minn fejn ħaġġib il-kuntatti biex inti jirnexxielek tibda l-biznis tiegħek. U mbagħad in-nies jekk tmur tajjeb magħhom jgħidu lin-nies u mbagħad il-biznis jibda jikber waħdu. Il-bidu li għadha xejn diffiċli. Qed tgħidek ta' malajr, però dan huwa naħseb pass importanti immens meta wieħed jiftaħ biznis. Sfortunatament, anke mill-intervisti li kellna qabel f'dan il-programm, kemm il-darba nikkummentaw kemm jinfetħu businesses biex imbagħad wara ftit jagħlqu. Ħafna drabi il-problema tkun l-servizz li pruvaw joffruhuma diġà huwa offrut minn kumpaniji oħrajn li probabbli għandhom iktar esperjenza xi jkunu ġa ilhom jeżistu għal numru ta' snin, u meta jiġu biex jiftħu jikkompetu, ovvjament sabu għad miebsa, u finalment ikollhom jagħlqu. Allora il-proċess li semmejt intu huwa proċess kreattiv għax rajt fejn tajt toħloq servizz li kien hemm bżonn għalih. U innovattiv għax ovvjament iprovdejt xi ħaġa li kien hemm bżonn ma kienx hemm min qed joffri dak is-servizz. Eżattament. Però dan huwa nixtieq nenfasizza din għax għal min jaħseb li biex tiftaħ biżniss hija xi ħaġa sempliċi, dan huwa punt importanti. Qatmi sempliċi huwa riskju kif attent, però jekk tagħmel fik innifsek u inti preparat li taħdem sewwa u fit-tul għall-ewwel sakemm tagħmel isem lilek innifsek, hemmhekk jinexxielek. Jekk inti taħseb li ħajaqha kollox fuqek u billi tajt li naftaħtek jew hekk li nisa jibdew ġejjin, mhux ħajna xilek. Ivan, jekk immur tikkażar lura qabel ma nkompli l-programm semmejt żewġ affarijiet li huma simili naħseb fil-fatt nixtieqek tispjega daqsxejn x'inhi differenza bej property management u condominium administration. Issa condominium administration hija parti oħra tal-biżniss li nagħmlu aħna li nieħdu ħsieb il-komun ta' blocks ta' appartamenti. Jiġifieri qed nitkellmu il-komun biss mhux mill-bib il-ġewwa tal-appartamenti, il-komun, il-lift, l-entratura,
Niħdossib li namlu l-meetings, l-minuti tal-meeting, biġbu l-flus minn għand kulħadd, lift, lift certification, tindif, daw. Fanda servizz. Sa diversi snin ilu xissa zmin għaddej, ma kienx għaw bżon, no? Ma kienx għaw assolutament, jina kont għet minn il-pajoniri li bdejtu fil-fat. U biex jina kont jirna xil nġib l-ewwel blokok li kelli, kont nidħol fil-websajt tal-mepa, nara ftit minn ġo permessi ta' bloks ta' appartamenti u kont nintroduċi ruħi ma' l-peritu ma' s-sit biex noffri la' servizz ġdid li għaw Malta ma' kienx għaw bħallu. Għax qabel kien soldu l-number one, il-blokk kien jkunu ħafna iżgħar. U ħafna drabi kien hemm persuna fil-blokk, forsi sub xi ħadd anzjani jew xi ħadd li rtira li kien joħsieb l-affarijiet. Ħarġet il-liġi u sa minn sena l-qudiem kull blokk appartamenti għandu bżonn jiġi reġistrat u għandu bżonn ikollu amministratur. Bil-liġi ġifieri. Dik qiegħda bil-liġi, aha. U kull blok li għaw għandu kollu administratur biex juħasib. U property management allura huwa meta wieħed ikollu. Property management hija. Minn bib il-ġewwa, ġifieri appartament jew dar jew villa minn bib il-ġewwa. Ġifieri xi ħadd jinvesti ġo proprjetà u jiena nieħodlu ħsieba, nikrielu, nsib għandi l-aġenti kollha ta' Malta naħdem ma' kulħadd, ġifieri nikrija malajr, nħossib li nagħmel l-inventarju, ċivil il-kera kull xar, li nara li xie maintenance, xie mżon, xie mżon li sir, nabal ċert li minn għet jikrija li jħallas il-dawl l-ilma, għallura titħallas mill-qoddim u koll biex tara ftit. U n-nis, ovvjament, daw minn għandu dal-propieta għandu tħul ġej regolari. Again, konċett ieħor ukoll l-żviluppa matul is-snin minħabba li fil-waqt qabel forsi ħafna nies kellhom il-veleġġjatura, eventwalment investow fi proprjetajiet oħrajn li kienu reqdin u forsi f'dan il-mod użaw ukoll. Fl-aħħar snin fil-fatt hawn domanda enormi għax hawn ħafna kumpaniji li jfetħu hawn Malta li jimpjegaw barranin u daw kollha jridu jgħodu x'imkien. Fil-fatt hawn ħafna domanda għal dawn tip ta' proprjetajiet. Meta toqgħod tqis kemm għandna proprjetajiet vojta, hawn Malta tibda ħasra. Vera ħasra. Ma dal-propietajiet ikunu vojta u mhux abitabbli. Opportunità wkoll għall-kumpaniji bħal tiegħek illi naturalment. Ovvjament. Ivan, tul il-karriera tiegħek bħal kull settur ieħor, m'għandix dubju li intmessejt mill-bidla jew kellha avvanz li ġabet magħha teknoloġija. Jiġifieri inti diġà semmejt websites li fuqhom wieħed jirreġistra u mbagħad tista' tagħtu informazzjoni minn hemm. Però minnaħa l-oħra jina ħana la 40 sena u anki matul dan is-snin stess tibgħa tarak il-mod kif inbidel li bih inbidel il-mod anki kif l-aġent istess jew kellha minn għandu proprjetà l-kiri jew ieħor jikkomunika dan is-servizz ma' nies. Inti rajt għandi differenza fi x'għol. Jien sajlek huwa dan li meta kont fin-negozju tal-proprjetà ma kienx għandna mobile u mhux kulħadd kellu telefon laqas. U nagħtu każ ikun ikollok appuntament il-melliħa bil-gżira titla' l-melliħa ta' nofsija qabel sa kemm tasal, tistenna tal-klijent nofsija, ma jiġix, ma tista' tagħmel xejn, li ftejġa' tmur għalih l-offiċċju, kif tasal l-offiċċju s-segretarja tgħidlek eżatt kif tlaqt ċempel dak il-klijent, ma jistax intamja, u tkun ħlejt siegħa nofs għax ma tkunx intajt miegħu. Illum il-ġurnata mhux tagħli hemm il-mobile, tagħli hemm ukoll l-internet, tagħli hemm illum il-mobiles ovvjament tista' tagħmel kollox fuqhom. L-emails llum kulħadd min jibgħatlek email jistenna risposta wara ġiex minuti. Saret maġda l-ħajja l-lum il-ġurnata, l-lum kullħat jipretendi, l-lum nis ridu għas-servis li jħalsu għalih, jiridu s-servis. Sessa. Il-bira. Ivan, il-bidu ta' kull biznes ġdid hija l-iktar parti diffiċli, l-iktar għad mibsa, mux biss mill-qafas legali biex tifforma l-kumpanija u tal ovvjament. Però, ovvjament, l-iktar problema komuni hija biex taħtira nislek. Ġifiri kif ħajkun jafu nis li inti bdejt biznis ġdid. Fil-kas tijek, diġa għamilt referenza zaħira għalija fil-bidu. Kif għamilt? U kif t-sugġerixi forse xaħat li propju bħalissa tjera din intervista? U jgħaj tara, Ivan kellu ideja tajba, bdija jina għandi ideja anki jek f-settur ieħor, kif wieħed jista jarra fil-nies illi beda servizz. Importanti jitħol ħafna networking
fistess ta' inti tipprova kien jista' jkun toħroġ il-barra u tintaqa' ma' ħafna nies kien jista' jkunu tmur forsi kulinkwe post, anki meta tkun socializing li titkellem fuq il-biznis tiegħek, li tkollok il-cards dejjem lesti, importanti ħafna biex kull darba tagħti card mal-ewwel. Jekk inti ħa tagħmel xi advertising fil-medja tittara li inti ħa tolqot il-nies li taħseb li ħajkunu jridu dik it-tip ta' ta' servizz. Ukoll illum kif qabel hemm ħafna websites li jgħidulek ħafna informazzjoni jekk inti tixtieq li tuża din l-informazzjoni għal gwadan tiegħek biex inti tkabbar il-business hemm qiegħda kemm fittixha. Fil-fatt da punt importanti kultant ma nindunawx kemm għaw informazzjoni iddur madwarna, ġifiri, jekk xaħat pali se tisegwina u għatitħar jiftaħ biznis, tista literalment bil-blod dal-jem fuq l-internet, fostom household budget surveys u dat tip ta' affarijiet, li titla saħan sitra l-lokalità kemm in-nies qed jonfqu flus f'lokalità fuq soġġetti jew affarijiet differenti. Semmejt networking, jina naf li inti tagħmel ħafna bin-networking, għal-beneficju ta' dawk li forsi għax kulħadd jifhem b'mod differenti fil-verità. Kif tista' tispjega? Hemm xi ħadd hemm barra għadu jibda l-business kif għedna aktar kemm jien. Inti semmejtlu networking, x'jista' jagħmel bniedem biex juża din l-għodda? Importanti number one li inti temmen fik innifsek u tkun forward, kwalunkwe kamra li ħadd tkun hemm, tista' tkun ma' nies avukata, speċjalisti, ikunu min ikunu. Kulħadd għandu bżonn servizz minn hawn. Li titkun temmen fik innifsek u taf il-prodott tiegħek eżatt x'inhuwa. U li inti tibda titkellem tintroduċi ruħek ma' din persuna u tgħidlu jiena minn jien, jiena x'nagħmel u inti x'tagħmel u tibda tipprova tara ftit jekk da jkollu bżonn is-servizz tiegħek. Ovvjament ma tistax tipprova tbih servizz li xi ħadd jekk inti għadek mandunajċ li da forsi jkollu bżonn ma x'inkella tkun tiġi li qed tbih xi ħaġa li da mhux interessat fiha. Però networking l-opportunitajiet huma ħafna anki meta tissoċjalizza jew tmur il-bank jew meta tmur xi kors jew nies kullimkien hawn. Li tkun taf tmur tkun forward u jkollok dejjem il-business cards miegħek lesti. Qabel ma mmorru reklami, ħa nistaqsik daqsxejn issa fuq in-negozju tiegħek. Mela kif għedna inti l-ogħol bdejt bħala impjegat, konsejjer tajjeb imbagħad tiġi iddeċidejt illi tagħmel il-pass li tibda xi ħaġa rasek. Importanti kif għedna aktar kmini li inti identifikajt xi ħaġa, identifikajt servizz li kien hemm il-bżonn għalih. U allura mmeċċajt anke ma' jien dak iż-żmien. X'taħseb li huma l-punti prinċipali ta' suċċess f'business? Riċerka, tittara ftit jekk għandek jekk diġà hemm is-servizz il-kompetituri tiegħek x'qed jagħmlu, ipprova ġib kemm jista' jkun figuri informazzjoni biex tara ftit. Bħala prezzijiet ukoll x'qed jiċċarġaw, x'biex qed jiċċarġaw, għax importanti li inti tidħol fis-suq bi prezz li huwa jkun kompetittiv għax inkella mhux ħarin ixxielek. Li taħdem ħafna li tkun pożittiv, dejjem pożittiv. Aħna meta konna fil-proprjetà kien hemm persentaġġ li wieħed minn kull ħamsa ma jixtrix minn għandek. L-ewwel wieħed li ma jixtrix minn għandek, inti tittajt li jiena rsaqt wieħed iktar viċin lej dak li derwaqt ħaj jixtri minn għandi. Iktar ma jgħidulek le, iktar wasalt viċin liva. Il-positiveness hija importanti ħafna u jkollok drive ġewwa fik li tajt jiena irrid nirnexxieli, jiena jekk ħadd ieħor nexxielu, jiena ħaj nexxieli. Minn hawn minn hemm jirnexxielek. Nemmen fiha ħafna dik. Tajjeb, Ivan, grazzi ħajkollu waqfek ftit żgħira biex ngħaddu għall-riklami u minn din il-ġimgħa bdejna wkoll xi ħaġa ġdida hawnhekk matul dan il-programm fil-fatt waqt il-ħin tar-riklami se tinnutaw slot qasir illi fih wieħed għal minn qed ifittex xogħol speċjalment jara x'avviżi hemm speċi ta' classifies biex ngħidu hekk waqt ir-riklami ta' business chat. Niltaqgħu wara r-riklami. Nilqakom lura għal din it-tieni parti tal-intervista llum li għandna flimkien ma' Ivan Azzopardi, intervista interessanti, kemm minħabba l-esperjenza tiegħek, però anki minħabba s-settur illi taħdem fih int. Inti l-ħin kollu tagħmilha ma' n-nies, sawa, kulħadd kif semmejt instess irid l-affarijiet minn llum qabel kien qed minnhom għal għada.
Mbagħad kienet minnhom għallum, issa kifet li minnhom għall-bieraħ. Kif tiddilja ma' klient diffiċli? Għax orrej, taħra semmu l-customer care. Hemm anke gruppi fuq l-internet li għax forsi wieħed kien jistenna 5 minuti daqsxejn iktar għal xi ħaġa jinfaqa' jikteb kontra dak u kontra lieħor dak. In-nies saru iktar esiġenti. Isom, kif tiddilja ma' klient li mhux se klient diffiċli għax forsi wieħed vera jkun jixtieq ovvjament ikun jiġi moqdu malajr. Però klient li jibqa' jinsisti, jinsisti, jinsisti u fl-aħħar jibda kważi ħarbot lek anke l-ġurnata tiegħek. Issa, l-iktar qed jiġri fil-condominium administration, għaliex għax kull blokk għandek 10, 15, 20 mirruħ li inti tibda tagħti servizz lilhom għax huma jħallsu l-parti tagħhom bħal kulħadd għall-komun u kulħadd huwa partikolari. Kull bniedem huwa differenti. Hemm min ikun iffissat li l-lift trid ikun dejjem qed jaħdem, hemm ikun iffissat li l-indafa dejjem li tkun tajba, hemm min iffissat li rridu nżommu l-preskem jista' jkun l-isfel, hemm min iffissat li rajt li rridu nisbgħu kull imkien kull xarej jew tlieta, kulħadd huwa differenti, u tipprova taqdil lil kulħadd. Mhijiex faċli. L-importanti hija number one li tipprova tifhem il-persuna u l-problema li għandu u tara ftit kif tista' taqdih mingħajr ma tmur kontra li jridu l-oħrajn għax inti ġo kondominium għandek il-maġġoranza li finalment tiddeċidi. Jekk persuna jrid ħaġa u l-oħrajn kollha jridu ħaġa oħra, sfortunatament, tal l-oħrajn kollha jridu marru. Nies diffiċli dejjem hemm. Tipprova tiħandilhom kemm tipprova tismagħhom, jiġili jkun hemm klijenti li jkunu ngħidu aħna maħruqin fis-sens ta' xi ħaġa u jibbattlu fuqek u tibqa' tistenna ma jisimgħux u jiġru tal-affarijiet. Part of the business nara jiena, m'hemmx tagħmel, ma tistax. U kurzita meta jkollu grupp ta' nies f'kondominju kollha jiġu għallqat jew kun le hemm il-liġi fil-liġi tajt li jekk inti torganizza meeting tajtu sebat jim qabel, whatever, jekk inti kollok 2/3 tal-owners li jkunu prezenti għal dak il-meeting, il-meeting jista' jsir. Liġi deċiżi ben fatt. Ikun min liġi deċiżi jkun ben fatt. Però jekk inti ma jkollokx 2/3, il-meeting jiġi pospost għal-ġimgħa wara fl-istess ħin, u nofsija wara li inti suppost bdejt il-meeting, kull min hu prezenti huwa uffiċjalment jista' jiddeċiedi għal kulħadd. Ġifieri jekk inti għandek blokka ta' 12 u għandek fit-tieni meeting ġew erba' biss, dawk l-erba' fil-liġi jistgħu jiddeċidu għat-tmienja l-oħra li ma ġewx. Ivan, ħa nimxu fuq suġġett ieħor għax il-ħin qiegħed jafas ukoll daqs nersu lejt minn intervista. Taħseb illi issa li lek da snin kollha għal rasek. Taħseb illi hemm għalfejn persuna li ħajibda biżniss ġdid li jkollu aċċess għal ħafna flus f'idejh? Le, ara, jiena meta bdejt, krejt kamra ġo uffiċċju li kien hemm dak iż-żmien ta' ħabiba tiegħi, kellhom kamra li ma kienx qed jużawha u krejt kamra dak biss stajt niffordja. Wara li jiena daħħalt persuna oħra miegħi, impjegajt oħra konna tnejn fl-istess kamra, semmek konna rajt. Meta kelli bżonn impjega tielet persuna, kelli noħroġ minn hemmhekk u mbagħad krejt post għal rasi. Min jara kbir jipprova jġib uffiċċju b'ħames sitt kmamar biex jibda mhux kemm taqlaq, kemm jibqalek. Mhux hekk għax imbagħad titħallas ir-renta. Kemm jibqalek, mhux kemm taqlaq. U dejjem bi-spejjeż fil-verità. Oġjament, dejjem tixħalli vojt għandek spejjeż ta' mwejjet, jinnaf affarijiet li fil-bidu huma. Telefon, internet, mbagħad meta jiġi l-accountant dejjem qatt ma nħu pjaċir naraħ fil-fatt. Għax dejjem jgħidli l-accountant. Dejjem ġejjin, konti dejjem ġejjin. Tikber pass pass. Bini jipprova, jiburġiġ passi ħajħoda għal-rasu. Titla pass pass. Però ma taħsibx li meta wieħed ikun impjegat ikollu ħaj iktar komda? Wieħed impjegat ikollu iktar komda għax ma jkollux forsi dik ir-responsabilità. Però jiena minn ħati għaj minn dejjem kont workaholic fis-sens ta' jiena nħu pjaċir naħdem. Meta xaħti meċi kumpanija, addio lif, addio sick lif. Dik jissolvija meta tibda tikber għax imbagħad tibda timpjega nies li jistgħu jgħodu minn flokok meta inti tkun trid tillarga.
dik issir biżmien. Fl-ewwel sena sentej sakemm tikber biżjed biex inti tkun tista' taffordja li inti timpjega x'li li jiġilek biex meta inti tibda tikber, inti l-ewwel qiegħed waħdek u taqla sew maġġ. Mbagħad tgħid qiegħed naqla mhux ħażin nista' naffordja ndaħħal xi ħadd ieħor. Biex inti ddaħħal the next one, tit taqla ħafna iktar terġa' sakemm. Bej li dejjem iddaħħal ieħor, dejjem trid taħdem ħafna iktar inti, tibla inti biex ma jkollok spejjeż biex timpjega ieħor. Mbagħad kif jidħol iktar xogħol, terki għax timpjega u dejjem sieqrek. Qed nersku għall-aħħar ta' din l-intervista. Tkellimna dwar kif wieħed isib klijenti ġodda, tkellimna dwar l-innovazzjoni, jiena personalment inti ħafna importanza u inti fil-fatt riżultat ta' dik l-innovazzjoni wkoll. U inti qed issemmi l-impjegati, it-tim. Meta tkun tmexxi l-biznis tiegħek, fil-verità tkun ikkrejajt entità, issek għandek tifel jew tifel oħra. Għax ovvjament tuħu ħsieb li nkollu kollox għaddej sew, kultant tinkwetak biċċa minn hemm, kultant tħoggos biċċa minn hawn. Allura meta timpjega xi ħadd però huwa nimmaġina jien issibha diffiċli biex tafda lil xi ħadd ieħor xi ħaġa li wellitta int. Uss għandek tim ta' nies madwarek illi qed jagħmlu xogħol li qabel kont tagħmlu int. Kif iddili għajt maħħalli? L-importanti li tirrealizza li kulħadd huwa importantissimu mal-kumpanija, għax kulħadd qed jirrepreżenta l-kumpanija. Li meta xi ħadd jiffawlja, il-kumpanija ffawljat. Tajjeb, meta persuna li jaħdem għall-kumpanija għamel xi ħaġa tajba, u għamel tajba, li aħna bħala sidin ta' kumpanija noqogħdu attenti għall-imiġġ tal-isem tal-kumpanija. Ġittu ħsiebhom ħafna jiena li ftaħt 10 snin u l-impjegati tiegħi kollha ilhom jgħaj fuq 7 snin. Ħadd ħsiebhom inti bħala familja jekk hemm problema familjar jew jiexi ni, nipprova nifhem, nipprova nara jiena jekk inti għandek problema. U moħħok mhux qiegħed hemm għax inti għandek problema tad-dar, tista' tkun li tkun. Jiena inhu li noqgħod nipprova nissikkak biex tiġini fid-disa u ma titlaqlix qabel għax inti moħħok mhux hemm. Jiena qed nipprova nifhmek. Inti mbagħad tifhem lili għax ikun hemm relazzjoni fejn inti mbagħad bla tikkalma tibda tagħti daqsxejn iktar biex tpatti għal dak iż-żmien. U hekk timxi, jiena nemmen ħafna fiha li. Ivan, grazzi talli aċċettajt l-istenna tagħna. Però l-aħħar mistoqsija hija indirizzata immirata għal dawk li qed jagħmlu dan il-pass jew kellha waslu biex jippruvaw jagħmlu xi ħaġa kif jgħid il-Malti għal rasu. X'pariri tiegħu l-dan nies? Ma jibżawx tajjeb, irridu jemnu fihom kif qatt qabel jagħmlu riċerka jaraw fiex fejn ħajtlu l-ewwel, jagħmlu riċerka jaħdmu. Jħorġu barra jgħidu lin-nies x'qed jagħmlu jekk jsibu xi advertising jirnexxilhom li jagħmlu l-avviżi fil-medja li jaħsbu li huma ħajjoqtu l-iktar nies li jkollhom bżonn. U jagħmlu fihom infushom kulu pożittivi dejjem hemm li inti jirnex ħajrnexxielek. Jiena dejjem jekk ħadd ieħor jirnexxielu, jien minn xejn inqas minn ħadd ieħor, jiena ħajrnexxieli wkoll, anzi ħankun aħjar minnu. Jekk tagħmel fik innifsek tibqa' dej. Meta inti tibda jekk ħadd tiftaħ rasik is-servizzi la ma tridx kapital qawwi għax ma tridx tixtri l-istokk, ma tridx tixtri l-mħażen, allura għandek inti li għandek lilek innifsek, li inti l-investiment tiegħek innifsek. U ngħidulhom go for it, għemlu fikom infuskom, pass, u nawguralkom. Grazzi Ivan, napprezza ħafna li sibt il-ħin taqsam din l-esperjenza tiegħek magħna, intervista oħra interessanti, magħna llum kellna l-Ivan Azzopardi minn Cresta Property Services, aħna ra passu l tulċina ta' Nenu. Xi preparat lilna llum? Xtira tal-lampuki. Fenek moqli. Grazzi Kirsti, grazzi lilkom ukoll tal segwejtuna, inħeġġixkom passolt tidħlu fuq il-paġna tagħna fuq Facebook, sibuna fuq Facebook bil tidħol bil-profile tiegħek normali u tikteb Business Chat Malta. Aħna rġun kunu maqom, fallum ġimma fl-istessin naturalment dejjem fuq net television b'intervista oħra interessanti. Grazie.